bin-noti tal-innu Malti li ndaqgħu minn 30 bandist li telgħu Franza biex jagħtu toma tal-identità Maltija ingħata bidu għal ċelebrazzjoni tal-Jum Nazzjonali ta' Malta fi Strasburgu, dan bħala parti mill-programm kulturali tal-Presidenza ta' Malta tal-Kunsill tal-Ewropa. Fil-qofol taċ-ċelebrazzjoni il-festi, il-banet, il-pastizzi u l-bizzilla li l-koll spikkaw u ntoġbu sew mal-mijiet ta' barranin preżenti għal din il-lejla Maltija. Screens kbar li jurew filmati b'mumenti mill-festi Maltin biswit wirja ta' oġġetti wkoll marbutin mal-festa ta' toma żgħira ta' tradizzjoni li tmur lura 400 sena. Ma' TVM News il-President tal-Għaqda Nazzjonali Każini tal-Banet, Noel Camilleri, spjegalna l-element tal-banda fil-festa Maltija. Il-banda hija l-essenzjali ta' din il-ċelebrazzjoni kollha, u allura kellha importanti elementi tal-banda nazzjonali, tal-banda sinfonika nazzjonali ta' pajjiżna tiġi tagħmel programma hawnhekk propju biex turi l-kapaċità tal-mużiċi tagħna ma' wkoll għaliex huwa l-qofol kollu ta' kull festa ġolbet raħal Maltija Wawxija. U xejn ma jiddefinixxi identità ta' pajjiż daqs l-ikel. Ix-xef Rodrika Tardgiller, lettur fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi, spjegalna kif l-ikel Malti ġie abbinat mal-4 staġuni tas-sena. Pereżempju, x-xitwa aqta l-għasel, fis-sajf għamilna iktar affarijiet kesħin bħal qarnit, kiesaħ, bit-tewm, għamilna l-ġelat tradizzjonali Malti, meta mbagħad qed ngħidu ħarifa u rebbija wkoll abbinajna bħal pastizzi, pudina u affarijiet oħra. Iltajna wkoll ma' Denisa Bela għaddejja biċ-ċumbini tal-bizzilla libsa tat-tieċ li żewġet biha 3 xhur ilu. Bażikament il-bizzilla tal-libsa tat-tieċ hija bizzilla Maltija li ħdimna jiena u l-mama tiegħi. Domna jisu 3 snin, iktar minn 3 snin naħdmu fuqha. Għandna wkoll il-velu li wkoll huwa bizzilla Maltija kollu maħdum minni u mill-mama. L-attività kienet indirizzata mill-President Miriam Spiteri De Bono u mid-Deputat Prim Ministru Ian Borg, fost oħrajn.